Fl-isptar Mater Dei sar intervent kirurġiku fuq Melvin Tewma, il-middleman implikat fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u li kien ingħata l-maħfra presidenzjali biex jagħti l-informazzjoni kollha illi kellu. Kif żvela Net News nhar il-Ħadd li għadda, il-middleman iddaħħal Mater Dei wara li ħassu dajjef. Ftit wara li ħriġna din l-aħbar waslet il-konferma min-naħa tal-Korp tal-Pulizija. L-istqarrija mid-depo kienet tgħid li Melvin Tewma ddaħħal Mater Dei għal kura illi m'għandix taqsam mal-każ li kien seħħ f'Lulju. Intqal ukoll li Melvin Tewma kellu jinżamm l-isptar għal aktar attenzjoni medika. Meta saru aktar eżamijiet, it-tobba konkludew li kellu jsir intervent fuq Tewma biex issirlu molla f'qalbu. L-operazzjoni jidher li kienet suċċess. Ix-xahar li għadda Tewma kien qatta xejn anqas minn 17 jum f'Mater Dei wara li allegatament prova jweġġa' lilu nnifsu. Sorsi mill-isptar qalulna li Melvin Tewma jinsab imdawwar b'sigurtà kbira f'Mater Dei u mhu qed jitħalli jitkellem ma' ħadd għajr għall professjonisti mediċi.